Malta laħqet ftehim biex parti sostanzjali mill-iskart elettroniku maħżun fiċ-ċentri tal-iskart goff f'Malta u Għawdex jiġi esportat għat-trattament u r-riċiklaġġ. WEEE Malta hija l-akbar skema awtorizzata f'Malta għal ġbir ta' skart elettroniku tirrappreżenta 380 importatur. Iltqajna ma' Serġo Malija minn WEEE Malta li tkellem magħna fuq l-iskemi tagħha biex timmaniġġja l-iskart elettroniku f'Malta. L-ewwel nagħmlu take-back system jgħidula, jiġifieri aħna għandna il-produtturi membri tal-WEEE Malta li huma importaturi li jpoġġu fis-suq materjal elettroniku jew tal-elettriku li huma għandhom responsabilità bil-liġi li jiffinanzjaw miżuri u anka għandhom ir-responsabilità li jaraw li dak il-materjal li qed jintrema fl-aħħar mill-aħħar ikun miġbur, trattat u rriċiklat skont l-aqwa standards Ewropej u allura Maltin. Biss għandna żewġ skemi ta' ġbir li nagħmlu direttament mingħand il-produtturi tagħna li matul is-sena għandna sistema għaddejja perfetta bħalissa, għandna wkoll dak li jissejjaħ skema ta' ġbir mingħand il-ċentri tal-iskart goff li topera il-Waserv illum hawnhekk li għamilna hija l-ewwel darba qed nesportaw materjal il-WEEE Malta qed tibda tesporta materjal li jrid imur barra minn Malta għaliex ġo Malta m'għandniex impjanti li jistgħu jagħmlu dan it-tip ta' trattament. WEEE Malta se tkun qed tesporta u tirriċikla mal-500 tunellata ta' skart tal-elettriku u elettronika fil-maġġoranza tagħhom fridges, freezers u settijiet tat-televiżjoni. Dan l-ammont huwa skont l-ammont ta' materjal li jinsab fiċ-ċentri tal-Waserv u skont il-proporzjon allokat lill-iskema bbażi ta' kemm il-membri ta' WEEE Malta jpoġġu fis-suq. Il-materjal elettroniku li jinħażen fiċ-ċentri tal-iskart goff tal-Waserv huwa ġġenerat fil-maġġoranza tiegħu mill-materjal li jinġabar bib-bieb bis-servizz tal-bulky refuse mill-kunsilli lokali jew dawk li jieħdu minn jeddhom ir-residenti. Fl-2017 WEEE Malta ġabret madwar 1000 tunellata ta' skart elettroniku għar-riċiklaġġ, kwart minnhom kienu fridges u freezers. WEEE Malta appellat lill-stakeholders kollha f'dan il-qasam inkluż lill-Gvern u l-awtorità kompetenti biex jikber l-għarfien u l-infurzar f'dan is-settur biex l-industrija tkun tista' tibqa' terfa' r-responsabbiltà mingħajr ma titlef il-kompetittività meħtieġa b'dannu għall-ambjent u l-ħolqien ta' green jobs.